it-taraġġ tar-raġġ jew aħjar kif kienu magħrufa it-taraġġ la Ingliża ġie introdott wara l-1800. Kull skaluna kienet tirkeb fuq ta' taħta u tiġi ngastata fil-ħajt tal-ġenb. Fuq in-naħa ta' barra ta' din it-taraġġ kien jitwaħħal puġġaman artistiku tal-ħadid li kien iservi bħala l-qoħ. Ix-xemx mhux ħadd jistenna dik mal-art taf tiġi u tmur. Iżda b'kuraġġ ġo qalbek ħadd tiskopri elf kulur. Ftakar li anke bidlam issib dak li hu sabiħ dan il-kliem qatt la tinsih. Bħal mużajk lussus u kolorit, bħal mużajk ħajjitna nbniet ftit ftit. U għalkemm fi-triqitna sibna xkil, fl-aħħar nett nibru f'dastan ġmiel. Bħal mużajk li msejjem ferħu dir, int kulli jisbaħarti li tixtieq. Għax minn dawk il-biċċiet ma jiswew xejn, kapola bun milli fjen idejn. Illum se tfiċqaw salla f'dan iż-żmien taż-żogħżija, ħanejdlek stinka waħdem għax bħiltek tkun gburija. Ftakar kun dak li trid int u gawdi l-ħajja bħali għax int eċċezzjonali. Bħal mużajk lussus u kolorit, bħal mużajk ħajjitna nbniet ftit ftit. U għalkemm fi-triqitna sibna xkil, fl-aħħar nett nibru f'dastan ġmiel. Bħal mużajk li msejjem ferħu dir, int kulli jisbaħarti li tixtieq. Għax minn dawk il-biċċiet ma jiswew xejn, kapola bun milli fjen idejn. Bil-mod ftit ftit issir li trid, mużajk inti u jien. Grazzi.